Żvolta fil-kwistjoni tal-vapur Aquarius b'aktar minn 600 immigrant fosthom tfal u nisa tqal li jinsabu fi triqthom lejn Spanja wara li kienu ilhom maqbudin bejn sema u ilma għal dawn l-aħħar 3 ijiem. Dan wara li l-Gvern Taljan kiser ir-regoli internazzjonali meta waqqaf lil kaptan milli jidħol fl-ibħra territorjali Taljani biex iniżżel l-immigranti fl-Italja. Fi stqarrija tard il-ħadd filgħaxija, il-Gvern Malti qal li l-vapur ma kien ser jitħalla jidħol wara li l-immigranti ġew salvati lil hinn mill-kosta tal-Libja. Id-deċiżjoni ġiet ikkomunikata wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat kellu konverzazzjoni bit-telefon mal-Prim Ministru l-ġdid Taljan Giuseppe Conte. Il-Gvern qal li l-Prim Ministru tenna li Malta qed timxi b'konformità sħiħa mal-obbligi internazzjonali tagħha u għalhekk Malta ma kinitx ser iddaħħal il-vapur fil-portijiet tagħha. Madankollu u mingħajr ebda preġudizzju għall pożizzjoni tagħha u b'konformità mal-politika li adottat fl-aħħar snin. Ingħad li fejn huwa possibbli Malta kienet ser tkompli twettaq evakwazzjonijiet ta' emerġenza ta' persuni li jkunu jeħtieġu għajnuna medika b'mod urġenti għal raġunijiet umanitarji. Il-Gvern wara tħassib tiegħu dwar id-direzzjonijiet li taw l-awtoritajiet Taljani lil vapur Aquarius għalli dawn kienu jmorru kontra regoli internazzjonali u kienu qed jirriskjaw li joħolqu sitwazzjoni perikoluża għal daw kollha involuti. Il-kwistjoni dwar il-vapur bl-immigranti żvolġiet il-ħadd wara nofsinhar wara li l-Ministru tal-Intern Taljan Matteo Salvini irrifjuta li jagħti permess lill-laqda mhux governattivi SOS Mediterranee biex idaħħal fl-Italja l-vapur Aquarius bl-immigranti. Matteo Salvini li jinsab fuq quddiem nett fil-kruċjata kontra l-immigrazzjoni fl-Italja għalli kellha tkun Malta li ddaħħal il-vapur Aquarius fil-portijiet tagħha. Madankollu fi stqarrija, il-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali ta' Malta qal l-operazzjoni ta' salvataġġ saret fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ fil-Libja u ġiet ikkoordinata miċ-Ċentru ta' Salvataġġ f'Ruma. Il-Ministeru qal li f'dan il-każ, iċ-Ċentru ta' Salvataġġ ta' Malta la kien l-awtorità kompetenti u lanqas dik li kkoordinat l-operazzjoni. SOS Mediterranee li tmexxi l-vapur Aquarius qalet li 626 immigrant ġew salvati minn 6 postijiet differenti lil hinn mill-kosta tal-Libja. Intant it-tnejn wara nofsinhar, il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez ħabbar li Spanja kienet ser tilqa' l-vapur Aquarius fil-port ta' Valencia u qal li ħadin id-deċiżjoni minħabba raġunijiet umanitarji. B'reazzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat taħar lill-Prim Ministru Spanjol għad-deċiżjoni tiegħu li jdaħħal il-vapur fi Spanja wara li l-Italja kisret ir-regoli internazzjonali. Għalli Malta ser tkompli tibgħat provvisti ta' xorb u ikel fuq il-vapur. Dottor Muscat sostna li jridu jsiru diskussjonijiet biex din is-sitwazzjoni ma terġax tirrepeti ruħha, filwaqt li sostna li din hija kwistjoni Ewropea.